Taljan ta' 36 sena residenti Birkirkara tilef ħajtu f'inċident ta' traffiku barra l-mini tal-Università. L-inċident seħħa l-ħabta ta' 8:15 ta' filgħaxija fi triq ewlenija li twassal lejn Santa Venera, triq Mikel Anton Vassalli. Ir-raġel kien qiegħed isuq mutur tat-tip Honda u skont stqarrija tal-Pulizija waqt li kien fil-mina tilef il-kontroll, ħabat mal-ħajt u waqa'. Il-vittma minnu fih ingħata l-għajnuna minn tim mediku ttieħed l-isptar Mater Dei b'ambulanza, iżda sfortunatament huwa kien ċertifikat mejjed ftit tal-ħin wara. Il-Maġistrat Filip Gallia Farrugia ġie infurmat bil-każ u ħatar inkjesta fil-waqt li l-investigazzjonijiet tal-Pulizija dwar dan l-inċident għadhom għaddejjin. Dan it-Taljan huwa t-tielet fatalità fit-toroq Maltin f'din is-sena l-ġdida. Hekk kif Jannar diġà ħalla żewġ vittmi oħrajn, iż-żagħżugħ li skidja bil-karozza tiegħu f'Ħattart u tfajla minn Nepal illi ntlaqtet minn pick-up fil-Fkura. U minkejja illi fl-2014 il-Gvern kien wieħed illi se jnaqqas il-fatalitajiet fit-toroq tagħna bin-nofs, huwa evidenti li din il-mira ma ntlaħqitx, anzi il-vittmi fit-toroq tagħna komplew jiżdiedu. Skont statistika uffiċjali l-2022 ħalliet 28 vittma fit-toroq tagħna. Fis-sena 2023 kellna 16 persuna li tilfu ħajjithom f'inċidenti ta' traffiku u s-sena l-oħra kellna 13 vittma, medja ta' fatalità kull xahar. Il-Partit Nazzjonalista ilu xhur sħaħ jitkellem fuq il-ħtieġa ta' aktar sigurtà fit-toroq tagħna u qed jenfasizza li hemm bżonn ta' pjan ta' azzjoni li jindirizza din il-problema serja.